Il-ġimgħa fil-għaxija l-programm Affarijiet Tagħna fuq One iddiskuta t-telfa li ġarrab il-Partit Nazzjonalista u d-distakk ta' 37,000 vot favur il-Partit Laburista. Distakk storiku li wassal messaġġ ċar lill-Partit Nazzjonalista. Il-poplu semma leħnu u wera lill-Partit Nazzjonalista li ddejjaq b'dan l-istil ta' tmexxija. Dan u dak li qalu l-erba' mistiedna l-avukat Franco De Bono, il-Periġa Żmien Dmulliet, il-Perit Robert Musumeci u d-dentist Giaffri Pulicino Orlando. Waqt l-intervent tiegħu Franco De Bono għamel dikjarazzjoni kategorika fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista, partit li beda jimmilita fih meta kien għadu żagħżugħ. Lorenz Gonzi għandu jagħmel apoloġija. L-analiżi tat-telfa li ħajamel Lorenz Gonzi taf x'irid jagħmel m'għandu għalfejn jagħmel analiżi xejn. L-analiżi has been written on the wall for a long time. Li jrid jagħmel apoloġija u l-amministrazzjoni tal-partit lill-membri tal-Partit Nazzjonalista, speċjalment dawk ġenwini, li minħabba li għazzu rashom ġorramel u baqgħu deħlin ġol ħajt, daħlu tajjeb partit sħiħ ġol ħajt. Fakkar kemm kien ilu jsemma leħnu kontra l-mod kif kienet imexxi Lorenz Gonzi u kif ċertu persuni bħal Ostingat tħallew parti mill-kabinett anke hekk baqa' Ministru wara li salva bil-vot tal-Speaker. Dak li kontet inħoss jien għal Franco De Bono kienet iħossu l-poplu wkoll u dan urih fid-9 ta' Marzu. Illi dik ir-rabja li kien hemm fl-elettorat li issa ġiet tradotta fir-riżultati elettorali kienet l-istess rabja li qed nimmanifesta jien fil-Parlament. Il-klikka tant kienet ristretta, spjega Franco De Bono, li l-poplu ma bedix iħoss li l-gvern kien għadu tan-nies u għalhekk il-Prim Ministru Joseph Muscat ħareġ blajta ta' Malta tagħna l-koll għal De Bono għaliex il-poplu rid pajjiżu lura. Jiena kburi u llum iktar ma qatt qabel li intant waqaftilhom li kont jien illi vvutajt kontra l-budget biex dak il-budget m'għaddiex. Dak il-budget preżentat minn dak il-gvern li issa ġie sfiduċat b'mod tant qawwi mill-elettorat.